ħabbab it-tadam perżut u bajda. Tadam u ton ta' żejt u żebbuġ. Fil-ingina naħseb nippreferi t-tuna. L-iktar bajda moqlija. Il-ftajjar biż-żejt. Tmur nista' ngħidu ma' kull tip ta' ingredjent, kull tip ta' laħam. Bajtu bacon. Jiena nippreferi l-ftira. Dak kollu li hu Malti. Hekk kien ibigilla, ċeġbejna tal-bżar. Issa tridu biċ-ċaftira. Il-ftira hija preparazzjoni għal biex jissettja l-forn għal qabel ma ssajjar il-ħobża Maltija. Ma tistax issajjar il-ftira wara l-ħobża Malti. Il-ftira l-oriġini tagħha kienu jaħmu l-fun biex jitellgħu t-temperatura tal-fuq bl-injam. U ma kellhomx il-meters jimmarkaw kemm hu t-temperatura. Jagħmlu biċ-ċaġina, idaħluha fil-fun u kemm iddum biex tieħu l-kulur jikkalkulaw il-fun. Il-ftira bażikament hija mill-istess saġna tal-ħobża tal-Malti. Id-differenza hi li ngħidu l-aħna tittiftaħa, tfattara għalhekk ftira. Il-ftira aħna ndaħluha fil-forn biex il-forn jistrieħ fuq il-ftira, jaħta fil-ftira litteralment. Tixxawwat kienu jgħidula xawwata. Il-kelma ftira ġiet iktar il-qudiem. U jiena nara li xawwata toqgħod iktar mill-iftira, għax fil-post li nagħmluha aħna nxawtuha. Mhux insajruha. Tinsila tibqa s-sigriet fil-ħobża Maltija. Bl-Ingliż ngħidulha l-mother dough, dejjem tnissel minn waħda l-oħra. Tibda billi tipprepara t-tinsila minn ġurnata qabel, ovvjament dejjem tieħu minn waħda l-oħra, ovvjament imbagħad din titħallat mal-aġina tal-għada. L-ewwel ma għandek ħallat it-taħlita ġifieri ta' tqiegħ ilma ħmira naturali u l-melħ. Mbagħad intellgħuha u nagħmluha fil-mejli jew fil-kaxxi llum qed nagħmluha fil-kaxxi biex iż-żgħar, hemmhekk inħalluha għal erba' sigħat, wara hemmhekk mbagħad jibda l-proċess ta' tqattih jekk hijiex il-ħobża Maltija u jekk hijiex il-ftira. Jekk hija l-ftira inħalluha daqsxejn qabel, nibdewha qabel. Ngħidu jkun għadu aġinodu, ngħidulu ma jkunx għamel l-erba' sigħat kollu. Il-ftira wara nofs sigħa tliet kwarti tkun lesta biex tinfetaħ, niftħuha u nerġgħu nħalluha tistrieħ biex tissewwa. Minn hemmhekk imbagħad jibda l-proċess għal biex tidħol ġol l-forn. Il-ftira tieħu 5 minuti, ġifieri, tinħataf, litteralment tinħataf bekk tiġi mullata, toħroġ il-ftira u mbagħad jibda l-preparazzjoni biex indaħlu l-ħobż tal-Malti. Il-ftira aħna nafuha l-ftira li tixtriha minn ġol gabbani fejn il-baħar għal ftira biż-żejt, però llum il-ftira evolvet ħafna. Jekk inti tagħżel ingredjenti tajbin lill-ftira universali tmur ma' kollox m'hemm xejn li ma jmurx mal-ftira bil-majja u bil-bajt. Mjokka, ċisu, daqxejtuna, kapunata, kapreze, ricotta Maltija imsajra fil-forn bit-tadam magħha, itfala dak li tixtieq inti u ħubjeċi gawdi minn biċċa ħobż tajba illi m'għandek fl-ebda ħin tħossok dispjaċut għax kien biċċa ħobż, għax kien biċċa ftira. Kont nisma' ħafna nies illi jitkellmu dwar illi ħanibda d-dieta. Allura naqta il-ħobż u dik kienet weġġani wkoll. Jien għandi kemm neħħej 20 kilos waħdi u minn il-ħobż ma ngħix. Inti kollox jiddependi mill-kontroll. Jekk jiena nista' nieħu tazza nbit, ma nfisix li hu fixkun. Ma ngħidux li nbit ħażin, ngħidu jien skirt. Illum il-ftira tina identità għax illum ġiet rikonoxxuta mill-UNESCO. Li ġiet rikonoxxut mill-UNESCO huwa xi ħaġa kbira. Onuru kbir, onuru mhux għall-familja tiegħi biss, naħseb onuru għall-Malta. Jiena jisimni Karmenu, però noħu biex jgħiduli nenu. Siri kien jismu George, furnar u l-influenzana ħafna li fuq il-ħobż. U dejjem rettimur furnar.
Jina k'naħdem fil funter ġabla u nxom nxom l-injam jinħara għalija dik hija l-ikbar fiħa l-nista nxom. U molna naħdmu għat missir il-mara. Emma kilt għajt ma' wahda nil-ħafna li jem il-gżira kien jisim Angela il-mara tijaj għattifim. Allora kelli ktar interess għal-fejmu naħdim, irdoppja l-interess. Ejjena għal marra zawiġna fl-Ulju ta' 73. Għamma neqbadna triq rasna. Għamma kumbat bida joħlu mnenu. Konti nħosni li s-sistema li għed naħdim miex tal-futur. Angelina jena, imma jajtu li lina. Trabbejt fil-forn, ma' ommi u missieri, il-gżira. Familja ta' furnara, familja sempliċi, familja qalb kbira, b'ħafna mħabba u b'ħafna dbatija. Il-furnar dejjem ħadem, għaddejjem all the family. It-trobbija tagħna kienet sempliċi, konna nieħdu pjaċir biex xej, konna naħdmu ħin kollu l-fond, dejjem il-forn, ommi u ma' missieri. Aħna ngħidu illi fġu fomna konna naħdmu ġiġġaġ għal Maypole, għax missieri għajdinna li kull meta kienet ħatwellet ommi titlaq mill-forn. Jiena per eżempju m'għandix memorja mal-mammi u d-deddi mmorru l-baħar. Ma naħseb kienet ħajja kuntenta, xorta, għalkemm konna dejjem il-forn. Kienu jgħodu jagħmluli l-ħobs f'forma ta' pupu. Illum jien jgħidulhom play-doh, aħna l-play-doh hija l-ġina. Kemm kissa ta' kelli, 5 snin, 6, dejjem konna ninvolvu ruħuna nemmu menaw. Kienet parti mir-reliġjon u laqgħa ġol-forn tittamel xi ħaġa bil-fors. Konti nkebbeb dak li sbaħ mumenti tiegħi li nkebbeb nagħmel il-panini, inqattaw it-toast. Kien jagħmilli l-banketta biex nippakjat is-sandwich. Nilagħbu bejnietna l-aħwa. Nivvintaw biex ħan ilabu. Naħseb nipreferi dak iż-żmien mill-iż-żmien tal-lum. Taf xinu s-sigrit tal-Maypole li dak li tajt isibuħ. U dejjem idejna n-nies. Deliveries huma ħaġa importanti ħafna lina għax aħna dejjem kemm jista' jkun lill-konsumatur intuħ il-ħobs frisk. Bej wieħed u oħra nagħmlu between 8 u 6 deliveries kuljum. Aħna naħseb nidħlu f'eluf ta' familji kuljum. Wieħed mill-ikbar wirt li uritna llum minn missieri huwa l-passjon li għandu lejn il-ħobża Maltija. Jiena nara l-Maypole li jkun iktar ġo l-familji, ġo d-djar tan-nies. Llum inħares lejn il-Maypole I'm proud too. Għax vera batejn, amma l-lum għara kemmaw ħwienet. 50 sena oħra narani li l-qoddim inkomplu nikbru, kollha f'daqqa u nkunu aħjar mill-lum. Il-pjan tagħna għall-futuru li noħorġu l-Maypole minn barra minn ġtutna. Iva, li nkunu barra, ħadha pitada, bl-istess prodott li nagħmlu l-lum. Ho problema dik. Mhux kollha l-istess. L-aħwa ġellidni inti ta. Naħseb il-pa. Għax il-pa għandu jdeħ tad-deb meta jmiss biċċa ġina ma nafx. Ikompli żewwa qab kollox. Maddi l-ommi u missieri u mbagħad missieri blej mur jorqod u x'in jitlaq missieri ħana xalata konna nkunu. U ommi tajja tu twerza jew law jew xi rejser niserqoh ma nċaħat. Dara ma ġibx xejn minnu ta'. Għax nibben jalla fi Malta. Dak iż-żmien li trabbejt jiena kienu jeżistu daw l-affarijiet. Għax kienek għandna perżut ta'? Le, naħseb. Perżut kien kapreċ. Imma kapreċ kien aħna fil konna nixtruh. Aħna konna nixtruh. Mhux intom miż-żvija. Ma, għax hemm. Qed tifhem. Qed titħa.